Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi Tonio Fenek ikkonferma li l-Partit Nazzjonalista irrid li tkun diskussa s-sistema mandatorja ta' pensjonijiet privati. Dan ikun ifisser li tiżdied il-bolla għal min jimpjega u għal min jaħdem. Mistoqsi dwar dan is-suġġett Fenek ikkonferma li l-Partit Nazzjonalista irrid li l-Gvern jevalwa din il-proposta. Nista' ngħidlek li għamilna diskussjoni ċara fil-Parlament u l-proposta tal-Oppożizzjoni, kontrarju għal kliem li qed ipoġġi f'ħalq l-Oppożizzjoni Joseph Muscat, mhijiex li immedjatament jidħol is-second pillar pension, imma li nibdew id-diskussjonijiet bħala Gvern, Oppożizzjoni. Skont Tonio Fenek, din il-proposta tfisser li l-Oppożizzjoni qiegħda toffri lid tal-kollaborazzjoni lill-Gvern dwar il-qasam tal-pensjonijiet. Fl-aħħar jiem Tonio Fenek tkellem ukoll dwar kif il-Gvern m'għandux jiddejja iżid l-età tal-pensjoni. Jirriżulta li din il-proposta li twassal biex tiżdied il-bolla hija fost l-ewwel li ħarġu mill-fora għat-tiġdid politiku li għamel il-Partit Nazzjonalista. Iżda ekonomisti jsostnu li proposta bħal din tkun tfisser li l-kompetittività tan-negozji f'pajjiżna tkun imminata. Fil-fatt, One News jista' jikkonferma li sa qabel l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista kien jgħid li ma kienx żmien tajjeb biex jidħlu pensjonijiet obbligatorji għax jitfgħu l-ekonomija lura. Fl-aħħar sigħat il-Prim Ministru Joseph Muscat ukoll kien ċar kontra din il-proposta. Aħna ngħidu b'responsabilità le mhuwiex il-waqt l-ekonomija m'għandix tgħaddi minn dan kollu, il-ħaddiema u l-familji m'għandhomx jgħaddu minn dan kollu, in-negozji m'għandhomx jgħaddu minn dan kollu. Minflok fl-aħħar jiem il-Gvern daħħal sistema ta' pensjoni privata għal min jiflaħ u mingħajr piżijiet fuq il-familji u n-negozji.